117 il-persuna kienu mħarka wara li nqabdu mill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi joħorġu l-iskart f'dati li mhux suppost jew minn ġurnata qabel dik suppost. L-iktar postijiet li fihom inqabdu jarmu skart nies b'mod illegali kienu Awra u Buġibba. Hawnhekk ġew mħarka 55 persuna filwaqt li f'Marsa Skala ġew mħarka 26. Dawn il-persuni ġew mħarka €150 kull wieħed. F'istqarrija l-ERA qalet kif 14 l-uffiċjal mid-Direttorat tal-Infurzar tal-ERA qed jagħmlu rondi madwar Malta u Għawdex darbtejn fil-ġimgħa kemm tul il-jum u anke fil-għaxija. Dan filwaqt li l-ESA huma wkoll responsabbli għall-infurzar ta' dawn il-materji. Fil-fatt f'istqarrija separata l-ESA ħabbret li fi żmien 3 ijiem bejn it-tnejn 24 ta' Ġunju u l-ħamis 27 ta' Ġunju wara assa stretti 24 siegħa kuljum f'numru ta' lokalitajiet wara l-menti li rċeviet l-Aġenzija ingħataw 49 taħrika. Il-kap tad-Direttorat tal-ERA appella lill-pubbliku biex isegwi l-ħinijiet u r-regoli stipulati mill-liġi kif indikat mill-kunsilli lokali rispettivi. Fakkar li r-raġuni primarja li xwieħed għandu jissepara l-iskart mhuwiex ħabba d-detriment tal-multi, iżda rieda tajba li timmotiva lil kull ċittadin jaqdi dmirrietu favur ambjent aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.